Il-Parlament Ewropew kompla jsegwi mill-qrib is-sitwazzjoni tas-saltna tad-dritt f'Malta kif ukoll l-investigazzjoni dwar il-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Fil-fatt f'sessjoni apposta dwar is-sitwazzjoni f'Malta u fis-Slovakkja fejn ukoll inqatel il-ġurnalist Jan Kuciak, il-Parlament Ewropew kompla jagħmel pressjoni fuq l-awtoritajiet biex min qatel il-ġurnalisti jinstab u ssir il-ġustizzja li hemm bżonn. Dwar dak li qed jiġri f'Malta l-MPs għamlu numru ta' mistoqsijiet lir-rappreżentanti tal-Ġudikatura u tal-Korp tal-Pulizija f'Malta. Fit-tmiem il-laqgħa Net News ħal kummenti tal-membru Ewroparlamentari tal-Partit Nazzjonalista Roberta Metsola li membru ta' dan il-grupp ta' ħidma li qed jiffoka fuq is-sitwazzjoni tas-saltna ta' dritt f'Malta. Iddiskutejna l-investigazzjoni li hija għaddejja dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Ħafna mistoqsijiet tpoġġew, għadna qed nistennew ħafna risposti. Il-messaġġ ewlieni ta' din il-laqgħa kienet li aħna mħasba dwar in-nuqqas ta' protezzjoni ta' ġurnalisti bħal Daphne fl-Unjoni Ewropea u hawnhekk fil-Parlament Ewropew u jiena bħala rappreżentanta tal-Partit Nazzjonalista f'dan il-Parlament erġajt tennejt l-għan ewlieni tagħna li propju nipproteġu lill-ġurnalisti tagħna. Skont The Times of Malta, l-uffiċjali tal-Pulizija preżenti għall-laqgħa sostnew li minkejja li Daphne Caruana Galizia żvelat bosta fatti dwar uffiċjali għolja tal-Gvern, ebda politiku minnhom ma ġie interrogat dwar dan il-qtil.